Fuq paril tal-awtoritajiet tas-saħħa l-gvern iddeċieda li l-Iskejjel, CHILDCARE Centers u l-istituzzjonijiet edukattivi bħall-università għandhom jibqgħu magħluqin sa wara l-btajjel tal-Għid. Din id-deċiżjoni ttieħdet wara l-ġimgħa li għaddiet il-gvern għalaq fost l-oħrajn l-Iskejjel għal-ġimgħa bħala prekawzjoni kontra t-tixrid tal-coronavirus f'pajjiżna. Il-gvern qal li jeqreb lejn id-data ta' 17 ta' April jgħid il-pass li jmiss wara konsultazzjonijiet mal-awtoritajiet tas-saħħa. Fl-istess waqt il-bord tal-eżamijiet tal-matrikola qal li l-eżamijiet bil-kitba se jibdew fit-23 ta' April skont kif skedat. Madankollu l-bord żied li se jkompli jsegwi s-sitwazzjoni tal-COVID-19 mill-qrib u jikkomunika mal-awtoritajiet tas-saħħa u tal-edukazzjoni biex jekk jinbidlu l-affarijiet joħroġ aktar informazzjoni. Il-bord tal-Metzek ħabbar li se jissospendi parti mill-assessjar tat-taqsimiet ta' suġġetti vokazzjonali tal-o'levels. Dan apparti li aktar qabel kien tħabbar l-eżamijiet orali tneħħew. Intant fi stqarrija l-Kummissarju għall-Edukazzjoni appella lil ġenituri u dawk li jieħdu ħsieb it-tfal sabiex ma jibatux l-itfal lezzjonijiet tal-privat. L-imxija tal-coronavirus waslet ukoll biex il-kumpanija Go Channel tagħmel tibdil fl-iskeda tagħha b'effett minn nhar it-tnejn li ġej. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri qal li din id-deċiżjoni ttieħdet minħabba s-sitwazzjoni preżenti, filwaqt li fakkar fl-screening ta' kull passiġġier qabel jirkeb il-vapur u appella r-responsabbiltà mill-pubbliku. Minnaħa tagħha l-kumpanija Malta Post qalet li għalkemm ir-riskju huwa baxx ħafna li tieħu l-virus minn fuq pakkett li ġie kkontaminat minħabba l-kundizzjonijiet u t-temperaturi differenti, xorta tieħu l-prekawzjonijiet meħtieġa. Qalet li l-pustier mhux se jqpa' jitlob firma meta jqassam pakketti fid-djar. Intant il-coronavirus kellu effett ukoll fuq il-logħob bil-kumpanija Maltaco issospendiet il-logħob kollu wara li għalqu l-istabbilmenti tal-logħob. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.